Daħal fit-tieni fażi tiegħu il-proġett ta' madwar 10 miljun euro li se jara l-bini tal-ewwel ċentru akwatiku sportiv Fawdex. Mifrux fuq 5,800 metru kwadru, dan iċ-ċentru akwatiku se joffri l-faċilità li l-pixxina tintuża l-kompetizzjoni tal-water polo għal dixxilpini akwatiċi oħra. Fuq il-lan tax-xogħol, il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri spjega kif dan huwa proġett massiġġ li mistenni jtaffi mhux ftit l-iskariġġ tal-atleti Għawċin li sal-lum għadhom jaqsmu lejn Malta biex jipprattikaw dan l-isport. Dan huwa proġett ambizzjuż, proġett ta' importanza kbira gżira Għawċija fejn ħajkonna l-ewwel pixxina ta' daqs Olimpiku, kif ukoll sports complex b'diversi dixxilpini b'mod partikolari dawk indoor. Issa wkoll li ħlisna l-fażi tal-eskavazzjoni bdejna nissudaw il-pedamenti tal-istruttur eżistenti. Użajna wkoll numru sistema ta' piles biex issudajna il-bini kollu ta' madwar, u issa propju ħadidħol l-iktar fażi ngħid jiena interessanti u sabiħa. Nibdew il-proċess tal-kostruzzjoni. Biswit il-pixxina se jinbena kumpless sportiv ġdid u modern li se jieħu post dak li għal snin twal serva bħala l-unika ġinnasju f'din il-gżira. Il-perit tal-proġett Godwin Sultana spjega li wara li titlesta l-fażi fejn jingħata l-konkrit, ix-xogħol jibda tiela b'mod maġġel ħafna biex eventwalment il-pixxina tkun tista' tintuża mill-pubbliku. Currently we're in doing foundation works and doing the site excavations, which will probably see us into February. Once we are done with those stages, we begin to do the actual foundation, the concrete works for the foundations. Once we do those concrete works, I think the structure will start going up quite quickly. Il-bini tal-pixxina ġie konsultat ma' diversi entitajiet u esperti involuti fid-dixxilpina marbuta mal-hawn, fosthom l-Assoċjazzjoni Maltija għall-Isport Akwatiku, l-Special Olympics, il-Bord tal-Isport Fawdex u l-Klabb tal-Water Polo Otters ASC. Permezz ta' dan il-proġett, Gvern Laburista se jwettaq ħolm oħra tant mistennija mill-Għawċin.